Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum mad-dinja kollha jekk ninaqdu biex wara l-bieraħ iċċelebrajna il-ġurnata tal-qaddisin kollha. Illi nirrikonoxxu li anke l-eżistana qegħdin fid-dawl tal-glorja fih dan il-Missier. U aktar din hija l-festa mhux tal-biki tal-mejtin tagħna għax hekk inħobbu ngħidula din il-festa, imma din hija l-festa tal-fidi tagħna. Il-fidi li tgħidilna li ħadd huwa mejjed imma l-koll qegħdin jgħixu fi Kristu huma ħajjin. U għalhekk fil-waqt li narfu eżjies in-nuqqas ta' fidi tagħna propju f'dan il-misteru tal-qawmien mill-imwiet jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla glorja tal-fidili u ħajja tal-ġusti li jibnek fdina bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Ħenna l-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin u għatijom il-għena u l-ferħ tas-sema għax huma emnu fil-misteru tal-qawmien tagħna mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-erf. L-erwieħ tal-ġusti huma fidejn Alla u l-ebda tbatija ma tilħaqhom. Fajnejn dawk li ma jemnux ishom mejtin għal kollox. Il-mewt tagħhom hi meqjusa bħal qerda. Ishom safgħu fix-xejn għax twarbu minna. Iżda huma jinsabu fis-sliem. Għalkemm fajnejn il-bnedmin ishom ħadu xi kastig, it-tama tagħhom hi il-milja tal-ħajja bla tmiem. Żejra kienet it-tbatija tagħhom imma kbira il-barka li ħadu. Alla għaddihom mill-prova u sab li jistħoqilhom ikunu miegħu. Bħalma d-deb jgħadduh min-nar hekk hu għaddihom u bħal vittma tas-sakrifiċċju laqahom. Issa fi żmien tal-ġudizzju jitlibsu bid-dija u bħal xrar tan-nar jiġri fuq it-tiben jaqbad hekk leqqu. Min nazzjonijiet jagħmlu ġudizzju u lill-poplu jaħkmu u Alla jkun is-sit tagħhom għal dejjem. Dawk li jittamaw fih jarfu l-verità u dawk li huma fidili leħ jgħixu miegħu fl-imħabba. Hemm grazzja u ħniena kbira għal dawk li Alla għażel għalih. Il-kelma tal-mulej. Nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Ta' qalb tajba il-mulej u ġust, Alla tagħna hu ħanin. Il-mulej ħares iż-żgħir, kont ma'kus u hu ħelesni. Nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Bdejt nemmen imqar meta ngħid jien imdejjaq ħafna, jiena qed fin-niket tiegħi kull bniedem qarrieq. Nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Għażiża fajnejn il-mulej hi il-mewt tal-qaddejja tiegħu. Iva mulej, jien qaddej tiegħek, inti ħallejtli l-irbit tiegħi. Nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani ħuti, ma tafux li aħna tgħammidna fi Kristu Ġesu, tgħammidna fil-mewt tiegħu. Aħna intfinna miegħu permezz tal-magħmudija fil-mewt biex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet bil-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida.
għax jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ukoll insiru fil-qawmien għall-ħajja. Aħna nafu dan li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub, għax min imut iqum meħlus mid-dnub. Jekk mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li għad ngħixu miegħu. Aħna nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għadix taħkem fuqu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Aħna pajzani tas-sema pajjiżna, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi s-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben rid li jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u omli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek missier, għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. X'ħeba il-mulej lil min jaħseb li laħaq id-dinja bidejh, lil għaref ħbilu propju dak li qegħdin niċċelebraw illum. Il-Knisja eżies ma tiċċelebrax il-mewt. Lanqas fil-ġimgħa l-kbira ma niċċelebrawx il-mewt ta' Kristu, imma niċċelebraw l-għotja ta' Kristu lilna. Għaliex il-koll kemm aħna min għandu il-fidi, imma biex ikollok il-fidi trid tkun ċkejken. Trid tafda fil-kelma ta' Alla, anke meta ma tifhimiex. Trid tintelaq kontinwament f'imħabbtu, għax taf li l-imħabba tiegħu tisboq dak kollu li jien nista' nagħmel. L-imħabba tiegħu tkopri l-istess dnub tiegħi. San Pawl, fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja ta' Alla. Nixtieq nagħmlilkom rakkomandazzjoni. Oqgħodu attenti għal kelmiet li ngħidu fil-prefazju għat-talb ta' wara l-offerti. Araw li f'din il-quddies kollu, kull meta tissemma il-mewt, tissemma biex tgħidilna l-Knisja li ġiet mirbuħa. Il-mewt għan-nisrani ma teżistix.
Għaliex aħna kollha kemm aħna irċivejna l-ħajja fi Kristu. Araw x'qalilna San Pawl. Hawnhekk kważi San Pawl qed jgħidilna u qed ifakkarna u qed jgħidilna imma kemm intom boloħ. Għalfejn tgħaddu dawn il-ġranet tibku il-mejtin tagħkom. Mela ma tafux li dawk huma ħajjin. Fejn hi l-fidi tagħkom? Araw San Pawl x'qalilna. Mela ma tafux li aħna li tgħammidna fi Kristu Ġesu, tgħammidna fil-mewt tiegħu, aħna ntfinna miegħu permezz tal-magħmudija biex kif Kristu imqajjem mill-imwiet hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Il-ħajja falla. Il-bieraħ is-salm tal-Qudiesa tal-Qaddisin kollha kienna repetejna ħin dan huwa n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek. Kemm sabiħa żies li jiena ngħix il-ħajja tiegħi infittex il-wiċċ ta' Alla bil-fidi tiegħi, inħalli l-fidi tiegħi iddawwalni. Ma tħallinix ngħix f'din l-art bħala bniedem tad-dinja. Għax il-bniedem tad-dinja jaħseb li aktar m'għandu għerf jaf kollox. Li aktar m'għandu flus jista' jixtri kollox. Imma mbagħad meta jiġi quddiem il-passaġġ tal-mewt jikrolla. Għax jintebaħ li ma jista' jieħu xejn miegħu. U jintebaħ li l-mewt fiżika tiegħu hija l-istess bħal ta' dak li ma kellu xejn, bħal ta' fqir. U l-koll nispiċċew fl-istess ħofra. B'differenza waħda. Li dak li huwa mkabbar jemmen tassew li għalih spiċċa kollox u jibqa' hemm. Imma aħna li tgħammidna fi Kristu, aħna li fuq din l-art infittxu l-wiċċ ta' Kristu, aħna li nisemgħu ta' kuljum il-kelma tiegħu, aħna li ta' kuljum nagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu, ta' kemm iħobbna, ta' kemm jaħfrilna, ta' kemm il-kelma tiegħu tmexxina u tagħmlilna kuraġġ. Allura iva, anke quddiem il-misterju tal-mewt, jiena nibqa' sod imdawwal mill-kelma ta' Kristu li l-mewt hija biss passaġġ. Għax Kristu miet u rxoxta għalina l-koll. Infatti, għalhekk din il-ġurnata il-liturġija issejħilha lejt tal-imwiet, ġifieri il-qawmien ta' dawk li jgħaddew mill-mewt. Mhux li baqgħu fil-qabar, ta' dawk li jgħaddew fil-mewt. Iva, bis-saħħa tagħna maħniex kapaċi nagħmlu dan, imma huwa Kristu li jqajjimna. Kif il-kelma ta' Kristu lili issostnini u anke f'mumenti ta' teħ il-qalb terfani, aktar u aktar Kristu jqajjimni. Nixtieq nagħmel referenza wkoll għal żewġ ġesti jew għal tlieta, għal tnejn li nagħmlu propju anke f'dawn il-jiem. L-ewwel qabel kollox, mhux darba u tnejn tiġi xi persuna u tgħidli Fader għamel qudiesa hekk konna mdorrijin, infatti jien infissrilha għall erwieħ abbandonati. Kemm hi sentenza kera eżiż. M'hemm ħadd li huwa abbandonat quddiem Alla. Għandna tista' tgħidli
imma jien qed nofri għal dawk in-nies li m'għandhomx min jitlob għalihom, mietu u nieshom ma jitolbux għalihom għax spiċċaw huma wkoll. Iva, imma dik hija idea umana, mhix idea imdawla mill-fidi. Għaliex? Għaliex il-Knisja kollha f'kull qudiesa, kull jum wara l-konsagrazzjoni x'ngħidulu? Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Kristu miet wirxoxta għal kulħadd, ħadd mhu abbandonat. Il-Knisja ma tabbanduna lil ħadd. Anke jekk forsi jien għażilt li ma mmurx aktar Knisja, imma l-Knisja tibqa' titlob għalija. Għax il-Knisja mhi xejn għajr l-arusa ta' Kristu. U l-Knisja kontinwament tkompli titgħallem tħobb lill-bniedem avolja hija wkoll tiżbalja, imma tkompli tħobb lill-bniedem bl-imħabba ta' Kristu. U għalhekk neħħuha minn moħħkom li jista' jkun hemm xi ħadd li ġie abbandonat, forsi abbandonat minni u minnek, imma mhux minn Alla, imma mhux mill-Knisja. U għalhekk din hija eżies il-festa ta' dawk ħutna li waslu fid-dawl ta' Kristu. Infatti, kemm tieħu gost f'dawn il-jiem hekk tidħol fiċ-ċimiterji. Għaliex? Għax tarawhom kollha mżejnin l-oqbra. U x'tara fuq l-oqbra? Pjanti wart u xema tixel. Intom intbaħtu li dawn huma żewġ sinjali li jiġdu il-qawmien u mhux il-mewt. Forsi aħna ħafna drabi npoġġu l-wart għax miskin miet, m'għandux bżonn il-warda. Il-warda x'inhi? Il-pjanta x'inhi? Hija dik iż-żerrija li nżeret, mietet u telet pjanta ġdida. U fetħet iżbuħija bil-fjur tagħha. Dik hija simbolu tal-passaġġ li jgħaddew minnhom mis-serjietna. Bħal żerrija inżeraw fl-art, imma llum huma pjanta ġdida sabiħa warti fuq fil-glorja ta' Alla. Ix-xema x'inhi? Ix-xema hija dawl. U dik qed tgħid li min hemm mitfun f'dak il-qabar illum huwa imdawwal bid-dawl ta' Kristu. Imma qed jgħidilna xi ħaġa importanti, qed ikellem lili u lilek. U qed jgħidli qis li ħajtek tkun bħal din ix-xema. Qis li inti tkun bniedem imdawwal bid-dawl ta' Kristu. Mhux ta' bxejn kemm is-sabiħa dik it-talba li aħna ngħidu. Jiddi fuqhom id-dawl tiegħek mulej. Dak li aħna nemmnu. Ejjew eżis inħallu l-fidi tagħna issuqna. Ejjew ma ngħixux daqs li kieku nies li m'għandhomx fidi. Ejjew ma nibqgħux nirraġunaw li l-mewt hija kera, li l-mewt hija dalma, li mal-mewt spiċċa kollox. Imma nemmnu li l-mewt hija passaġġ li fil-waqt li turi il-fraġilità tagħna, turi kemm kbira l-imħabba ta' Alla lejna.
li ma jridx li aħna mmutu imma li aħna ngħixu u nkunu imdawla miegħu fil-glorja tas-sema. Jew aħna wkoll għalhekk illum quddiem il-misterju tal-mewt inġeddu l-fidi tagħna fil-qawmien ta' Kristu u ngħidu flimkien mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għall-Knisja biex tkompli xandar bil-qawwa il-kelma tal-ħajja u tmantnina bil-ħobs tal-ħajja l-Ewkaristija. Nitolbu. Għal dawk ħutna li mietu ħtija tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-disgrazzi, tal-gwerer, tal-vjolenza. Biex huma issa li joffrew ħajjithom b'sagrifiċċju ikunu mdawla bid-dawl tiegħek. Nitolbu. Għalina l-koll li forsi ħafna drabi quddiem il-misteru tal-mewt il-fidi tagħna tiċċajpar, tiddallam xi ftit. Għamil mulej li l-kelma tiegħek tirbaħ id-dlamijiet u n-nuqqas ta' fidi tagħna. Nitolbu. Għalina l-koll jinġbarna hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija, il-ħajja fi Kristu, biex l-Ewkaristija tkun għalina tassew il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Il-qamissier qaddis lil ħutna li raqdu fis-sliem tiegħek, daħħalhom int fil-glorja tiegħek, ħajjiddi fuqhom id-dawl etern tal-glorja qaddisa tiegħek. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla tifħil kollu tiegħu. U Alla ħanin li tista' kollox, bis-saħħa tas-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek, naddaf bid-demm ta' Kristu lil ħutna l-kollha mejtin minn dnubietom, biex kif tajtom il-ħasil ġdejt mill-ilma tal-Magħmudija, hekk ukoll bil-maħfra u l-ħnina tiegħek issaffihom għal dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien
nroddu lek ħajr bi Kristus Siedna. U waħdu laqan il-mewt biex aħna ma mmutux u miet minn rajħ u waħdu biex aħna l-koll nejxu għalik għal dejjem. Għalhekk nissieħbu l-lum mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Uti Jeżies, sejjer nitolbu it-talba tal-missierna. It-talba li fija l-Alla narfuh b'missier hija t-talba li tfakkarna li l-missier irid li aħna ngħixu fih. U dan hu li jfisser meta aħna nitolbu u ngħidu ħadd tiġi saltnatek. Qegħdin nitolbu l-barka ta' Alla fuqna sakemm jasal dak il-jum li aħna nidħlu fid-dar tal-missier. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lead
Jew eżies fiskiet nirringrazzjaw il-mulej ta' dan ir-rigal kbir li joġbu jatina, ir-rigal tal-ħajja eterna. Dak Ġesu li taħt iġbijat tal-ħobs għadu kemm indifen ġo fija għad iqajjem lili u jdaħħalni fil-glorja tal-Missier. Ejjew għalhekk eżies infaħruh u nirringrazzjawh. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini li kien sagrifikat u qam glorjuż għal ħajja. Fiċ-ċokuntana nitolbuk għal qaddejja kollha tiegħek, ħutna l-mejtin biex tnaddafhom bis-saħħa tal-misteru tal-għid u issebbaħhom bid-don tad-dawl tal-qawmien mill-imwiet. Bi Kristus Siedna, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' fiħu, il-firxet it-tija, li tixet imħabtek, u mtana Marija.